Sfortunatament f'tem ta' 24 siegħa f'pajjiżna kellna t-tieni vittma ta' coronavirus. Fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa ntqal li l-ħadd anzjan ta' 86 sena tilef ħajtu waqt li kien pożittiv bil-COVID-19. Il-vittma ġie kkonfermat pożittiva għal COVID-19 fl-24 ta' Awwissu wara li ddaħħal l-isptar lejliet. Kif inhi proċedura l kull min jidħol l-isptar, ir-raġel kellu jagħmel swab test fejn ħareġ li kien pożittiv. Wara beda jingħata l-kura fl-isptar Mater Dei u jidher li dan ir-raġel kellu problemi ta' saħħa ulterjuri. Is-sibt tħabbret ukoll il-mewt ta' anzjana ta' 86 sena hija kienet ir-riżultat pożittiva għal COVID-19 nhar it-18 ta' Awwissu u kienet rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. B'hekk issa l-ammont ta' vittmi f'pajjiżna jitla' l-12. Intant minn ftit anqas minn 2000 swab li saru s-sibt ħarġu biss 15 każ pożittiv. In-numru ta' persuni li fiequ jammonta għal 69. L-ammont ta' testijiet li saru huwa kemm xejn anqas minn kemm kienu qed isiru f'dawn l-aħħar jiem. Mill-każijiet li kienu mħabbra s-sibt 5 persuni huma familjari ta' każijiet pożittivi. Persuna ġiet f'kuntatt dirett ma' każ pożittiv, 4 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol filwaqt li żewġ każi ttieħdu waqt attivitajiet soċjali. Il-bqija tal-każi li jammontaw għal 15 huma kollha sporadiċi hekk kif ma ngħatat ebda informazzjoni dwar minn fejn ħadu l-virus. L-ammont ta' każijiet totali mis-7 ta' Marzu l-hawn huwa ta' 1967 filwaqt li dawk li fiequ mill-COVID-19 jammontaw għal 1357.